Il-orti kienet informata li raġel akkużat li agredixa weddet li s-sihba kifu kon li kien wadda b'ġebel fuq il-windscreen tal-karozza taħħa. Minħabba li kienet irrifjutat l u biex morri jiklu fil axija L-ispettur Rodri Mikallef resqet l-raġel maċedonjan ta' 32 sena u ddim il-magistrat nadin lijam. Mil-pedana ta' xida l-ispettur Mikallef. Spiegat li l-vitma kienet għalet li l-poluzzija b'diversi incidenti violenti li kienu jinvolvu li l-akkużat. Il-qorti ġit informata li l-Macedonjan kien jinsolenta kif ukoll kol jakkuza li għamnet marġi loħra għal-flus. Il-vitma tanbeżet bezet li d-deċidiet li tkun aktar sigura li tħal il-karotza taħħa f L-għada meta marret l f'Buġibba biex tiġbor il karozza taħħa sabet li l-vettura ġarbet sarat estensivi li laħu 6.000 euro il-qorti it talba l-liberta provizoria f'dan l-istadju.